Mistoqsija komuni ħafna li għabli għandek inti wkoll. Jekk beħsiebni nitlef ix-xaħam u nider isbaħ, fix ħin l-aħjar li niekol. L-ewwel qed ħantik parir dejjem tkellem mat-tabib tiegħek, speċjalment jekk għandek xi kundizzjoni medika. Però jekk sa fejn taf inti u anke milli qallek it-tabib, medikament inti tajba jew tajjeb, għaldaqstant hemm ċertu riċerka li nixtieqek illi anke inti tfittex fuqha. Din isejħula intermittent fasting, fejn inti apposta tagħżel illi tagħmel bejn 12 u 16 siegħa sajma jew sajjem. Sajma jew sajjem ma jfissirx li laqqas tieħu boqqa ilma ta'. Anzi, f'dan il-perjodu ta' bejn 12 u 16 siegħa illi inti ma tkunx qiegħda jew qiegħed tiekol, tista' iva anzi importanti li tixrob ilma still jew sparkling, kafe iswed jew ta' iswed u dawn id-drinks illi ma fihom l-ebda kalorija. Għaldaqstant qed tevita it-sokkor u l-ħalib anke mat-te u mal-kafe u tgħidli imma dan isu forma ta' swad. Mhuwiex forma ta' swad, huwa forma ta' kif inti tikkontrolla kemm tiekol għaliex inti jekk ovvjament biss l-ewwel perjodu tal-ġurnata mela ngħidu aħna bdejt tiekol f'nofsinhar, allura qbist il-breakfast, inti awtomatikament, normalment matul il-ġurnata ħadd tkun qed tiekol inqas. Issa jista' jkun li inti dik it-tip ta' persuna illi għax ma kilx xejn filgħodu filgħaxija tkaxkar kull memm. Għaldaqstant dan l-approach jista' jkun li ma jgħodx għalik. Però tgħidli orajt ejja nippruva di ta' bejn 12 u 16 siegħa sajma x'se ngawdi. Ħadd gawdi mill-fatt xjentifikament ippruvat illi ġismek meta mbagħad ħajjiekol ħajjagħmel użu ħafna ħjar minn dak l-ikel illi inti kilt, allura jistorja iżomm anqas minnu bħala xaħam, għax inti tkun qed iġġib l-enerġija tiegħek bix-xaħam minflok ma tiddependi minn dak l-ikel anke ta' filgħodu. Hemm ħafna vantaġġi oħrajn, fittex biex tara jekk joċċalik dan jissejjaħ intermittent fasting. INTER, inter għal min jogħġbu l-futbol, mittent MITT, mela intermittent fasting. Fast, FAST, ING. Fitxu u wara joċċalik u dejjem hu parir minn it-tabib tiegħek. Niltaqgħu.